Star Companies, kumpanija ta' fama internazzjonali li toffri servizzi finanzjari ta' assigurazzjoni kif ukoll ta' investiment, għażlet lil Malta bħala l-bażi tagħha fl-Unjoni Ewropea. Żvela dan il-gazzetta kulħadd li nnotat kif Star hija mmexxija minn Hank Greenberg li huwa meqjus bħala wieħed mill-aktar persuni influwenti fil-qasam tas-servizzi finanzjarji fl-Istati Uniti. Dan huwa t-tien investiment ta' kumpanija ewlenija Amerikana f'Malta wara dik ta' Crane Currency li hija l-unika kumpanija fid-dinja f'data li tistampa d-dollari Amerikani. Is-CEO ta' Star Companies f'Londra, Steve Blakely, ikkonferma li Star tefet l-applikazzjoni mal-MFSA sabiex tiftaħ l-uffiċċju ta' assigurazzjoni tagħha f'Malta. L-għan ta' Star Companies huwa li din tibda taħdem minn pajjiżna mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla. Sa issa Star kienet tuża l-preżenza f'Londra biex tipprovdi servizzi fl-Unjoni Ewropea. Il-fatt li Malta rnexxielha tattira kumpanija tant importanti se sservi biex ikun hemm interess ta' kumpaniji oħra li qed ifittxu pajjiż ieħor Ewropew minn fejn joperaw minħabba Brexit. Star Companies ħadet din id-deċiżjoni riżultat dirett ta' żjara li l-Prim Ministru Joseph Muscat għamel fl-Istati Uniti f'Novembru li għadda. Żjara blan li jiġi attirat investiment ġdid Amerikan lejn pajjiżna. Laqa li dwar l-oppożizzjoni u xi mezzi tax-xandir kienu rrappurtaw mod żbaljat li kellha x'taqsam ma' problemi fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. Intant il-kulħadd innutat ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern mistenni jħabbar il-formazzjoni ta' Brexit Task Force bejn il-Gvern u l-privat li se tiffoka aktar fuq l-attirazzjoni ta' investimenti simili. Iżda mhux biss, hekk kif fil-ġimgħat li ġejjin ukoll tista' tittieħed deċiżjoni dwar investiment importanti ieħor fil-qasam tas-servizzi finanzjarji.